Mela, fil-laqa preċedenti, il-laqa li kellna, konsidrajna l-importanza tal-laqa ta' talb. Fakkarkom ukoll li ħarisna lejn in-neċessità u l-effettività tat-talb u l-laqa ta' talb flimkien, u anke ħarisna lejn konsidrajna xi benefiċċji, tajna numru ta' benefiċċji. U dan għamilnieh nerġa' nfakkarkom għalfejn biex ngħinukom ħalli l-istima tagħkom ta' din il-laqa u tat-talb fil-komunità jekk kubax tolluh. Tolluh. U b'riżultat ta' hekk nittamaw kif l-istima tagħkom li l-laqa ta' talb tola x'ikun ir-riżultat l-attendenza u l-parteċipazzjoni tagħkom. Jkun iktar attendenza b'impenn u parteċipazzjoni regolari. F'din il-laqa nixtieq naqsam magħkom numru mhux ħażin ta' suġġerimenti prattiċi. Suġġerimenti importanti u bżonjużi li għandhom x'jaqsmu mal-laqa ta' talb. Ħanibda b'ngħidilkom, dan li nagħtikom huma suġġerimenti mhumiex xi kmandamenti niżlin mis-sema, li jekk inti tikser xi wieħed minnhom ħatibneb xi dnub u ħatmur l-infern, eċetera. Rakkomandazzjonijiet. Sewa ħanagħtilkom jien suġġerimenti u l-iskop li ħanagħmel dan huwa biex ngħinkom, mhux biex niskoraġġikom. Jiġifieri, jekk xi ħadd wara li jisma' dak li għandu jisma' jħossu skoraġġut u jagħtaw u b'xi mod jirraġuna b'dak li jirraġuna jinżelaw tlifna l-iskop. L-iskop li naqsam magħkom dawn suġġerimenti biex minn fejn qegħdin timxu l quddiem. Sewa, ġifieri dak huwa l-iskop. U ma nixtieqx illi b'xi mod ikun hawn xi ħadd illi jiġi skoraġġut jew jitfixkel b'dak li ħajisma'. Ġifieri dan huwa l-iskop illi naqsam magħkom dawn is-suġġerimenti. Ma nafx kemm intom konxi, però nixtieqkom tkunu konxi illi meta niltaqgħu flimkien u nitolbu flimkien, aħna nistgħu bingħajr ma nafu ngħinu l-xulxin u anke nfixklu l-xulxin. Din hija realtà, kullu konxi tagħha. Nintaqgħu biex nitolbu. U l-mod li nitolbu ġieli nistgħu ngħinu, nikoraġġixxu, ġieli nistgħu nfixklu l-xulxin u ngħajju l-xulxin. Allura dan huwa l-iskop ta' dawn is-suġġerimenti. Nerġa' ngħidilkom, naf li xi wħud minnkom mitkomx konxi ta' ċertu affarijiet. Forsi għax qatt ma smajtuhom, ma ntikomx tort, huma ġodda għalikom, hija normali. U allura ħadd qatt ma ġibdilkom l-attenzjoni ma tafx. U ċertu żbalji ħanajtek tagħmluhom minħabba nuqqas ta' informazzjoni. Oħrajn naf ukoll li smajtuhom għal darba tnejn u jew ma tajtux kasna. Kif ħafna drabi jiġri, ma għadtux attenti. Allura smajtu ma tajtux kas. Jew smajtuhom u nsejtuhom. U allura nkom bżonn li nerġgħu nfakruhomkom. Nixtiequkom ukoll li dan ħad isemgħu tużawh biex kull wieħed u waħda minnha nagħmlu evalwazzjoni tat-talb tagħna. Ifhmuha tajjeb li, mela int ħadd tisma' issa ħanaddilkom is-suġġerimenti għamel hekk, tagħmel x'hekk, għamel hekk, tagħmel x'hekk, xi trid tagħmel da suġġerimenti, mhux tajt li ara jagħmel dak l-iżball, ara Joseph jagħmel dak l-iżball, ara Paul hawnhekk jaża, le. Inti trid tara int fejn tista' tejjeb, qegħdin niftehmu, u mhux tħares lejn ħadd ieħor u tibda tgħid dak jagħmel dak l-iżball, eċetera. L-iskop huwa biex jiena u inti personalment nisemgħu da suġġerimenti u ngħid fejn qed nonqos jien jew aħjar minn dan kollu, fejn nista' nirranġa. Fejn nista' nirranġa biex meta nintaqa' maħuti għal tat-talb, it-talb tiegħi ma jkunx defiċjenti, ma jkunx batut, imma dejjem jitjieb. Tajjeb jew le, ġifieri il-lejla għamlu sforz u ifhmu sew. Ifhmu sew dak li ħanajdilkom. U għadu każ, għax aħna waħda mill-weġat ta' qalbna li nitkellmu 5 minuti wara xi ħadd jagħmel xi ħaġa li jkunu għad kemm għadna l għadna nsemmuha mill-ewwel għax ma tagħtux każ. Ta' nħeġġiġkom għadu każ. Isemgħu b'attenzjoni. Jekk ikollna l-ħin ħadd istaqsu
Wara jekk ma jkollniex il-ħin, tistgħu tistaqsu lili darb'oħra. Orrajt, ġifjan kien jkollkom mistoqsijiet, ħudu nota tagħhom mentali jew ikbuha u tibżax jew wara l-laqa jew f'mumenti oħra nwiġbuhom. Orrajt kollha kemm huma. Mela nibdew l-ewwel rekwiżiti ġifieri l-ewwel ħaġa neċessarja għall-laqgħa tat-talb x'inhi biex ikollna laqgħa ta' suċċess. L-attendenza. Mhux hekk jekk ħadd ma jiġi ma jkollniex laqgħa ta' talb u żgur mhux ħajkollna laqgħa ta' talb u ngħidu hekk ta' suċċess. Mela allura l-attendenza. L-attendenza tkun waħda regolari. Mhux erratika, ġifieri inti tattendi b'impenn, mhux tattendi bla aptit. M'għandekx aptit, qiegħda d-dar, ma nafx inqalalek, m'għandix aptit immur le. Impenn. Orrajt attendenza regolari b'impenn. Trid tkun attendenza, u l-importanti. Frott ta' konvinzjoni personali. Ta' mhux għax smajt il-pastor, jew għax smajt li ntambar jew taf kif nħeġġukom. Le, jien niġi għall-laqgħa ta' talb għax konvint minn ġewwa, minn Alla stess, ikkonvinċin dwar dak li għadna fil-laqgħa li għaddiet. Kemm importanti, kemm u bita benefiċċju għalija, konvint. Orajt u allura nattendi, u mhux nattendi għax inħossni forsi tnagħmel xi ħaġa ħażina, jew għax hekk supposta, għax hekk ma nattendix qabli għajdu wara da mhux committed, dak mhux raġunijiet għall-attendenza. L-attendenza tkun regolari u frott ta' konvinzjoni interjuri tagħna. Ukoll ejja nattendu bil-ferħ raħwa. Nattendu bil-ferħ mhux xi twejja dik is-sija jisni sejjer għal-qatla. Le, toqol fittex jgħaddi ħan nitlaq li d-dar. Attendenza wkoll ferriħa. Bistennija. Ta' ġifieri l-ewwel ħaġa l-attendenza. Issa l-attendenza trid timxi dejjem jitfit ma' xiex mal-parteċipazzjoni. Allright, da punt importanti. Meta tiġi għall-laqgħa ta' talb, itlob. U anzi, itlob vuċi li jisema' kulħadd. Għaliex dak l-iskop, l-aħwa, ħanajdilkom Alla jisma' talb jekk ma tlislux, mela le, it-talb li titlob qalbek waqt il-laqgħa ta' talb Alla jisema'. Għandna l-eżempju ta' Anna fl-ewwel Samwel. Titlob ma kienx qed tagħmel sejjes xuftejha biss, ra l-qassis għaddi fis-sakra kienet qed titlob. Però l-iskop li niġu għall-laqgħa ta' talb huwa biex nitolbu, orajt nipparteċipaw u nitolbu vuċi li jismawna l-oħrajn. Importanti lina. Okay? Għaliex dak huwa l-iskop ta' din il-laqgħa. Dan huwa l-iskop. Nitolbu fl-imkien. Mela tajjeb li tattendi, aħjar li ma tattendix, mhux hekk, dejjem aħjar. Però aħjar li tattendi u titlob mhux biss qalbek imma anke titlob vuċi li tinstema'. Dak huwa l-iskop tal-laqgħa ta' talb fl-imkien. Tajli ma jien hemm raġuni għal ma nitlobx. Okay? X'inhuma raġunijiet komuni il-aħla persuna li tattendi għal-laqgħa ta' talb ma titlobx. Isemgħu dawn l-iktar komuni. Forsi din waħda tottalik. U forsi inti għandek raġunijiet oħra. Persuna ma jitlobx għax jistħi. Jekk inti persuna mistħija u riservata, trid tieħu deċiżjoni. Trid tieħu deċiżjoni li tal-kien irid nipparteċipa fil-ħajja tal-Knisja. U rrid neleb bl-għajnuna talla dil-mistħija. Il-mistħija edem, realtà, imma ma rridux inħalluha tikkontrollana vera la fit-talb, la fl-evanġeliżmu, għax inkella nispiċċaw maħniex effettivi. Mela jekk il-persuna mistħija titlob l-Alla biex tibda teliba u tibda tagħmel l-ewwel passi u titlob vuċi li tinstema'. Imbagħad hawn min ma jitlobx għaliex jibża li jiżbalja. Taf kif qegħdin ħan nitlob u anke s-sawara tal-lum. Jiġifieri nispera li ma fil-laqgħa kulħadd bħalqu malu għax jibża li ħajżbalja. Rajt imma le l-aħwa. Tiżbalja b'daqshekk ġara. Taħseb li aħna uħutek ħajtqu bik. Alla ħares, żgur maħniex ta' it-tip ta' ġemma. Daqshekk ġara. Tiżbalja mhux kulħadd jiżbalja, mhux ħadd jeħillu l-sienu u jlaqlaq kultant u jaffeċ. Toqgħodx lura għax tibża li tiżbalja. Orajt importanti li ġi waħda mir-raġunijiet li ħafna jqogħdu lura u jekk niżbalja ma ġara xejn, ma waqgħetx id-dinja. Importanti. Imbagħad hawn min ma jitlobx għaliex
jintimida ruħu mit-talb tal-oħrajn. Mela inti tisma' xi talba, wow, inti tara, u tħossok isek dudu tal-art. Tifel tal-kindergarten, dak jien ħanitlob, imqabbel ma dak jew ma dik. Ftakar, għaw min ilu 30-40 sena jitlob, alright, taqbix lek innifsek ma dan nies. L-esperjenza tgħallem, vera jew le, jiġifieri tkunx intimidat, alright, minn xi talba li fajnejk tidher kbira u sabiħa, u inti tgħid ħan nitlob jiena min jaf x'ħankun. Alla jirrispetta u jew nara anke ċkejknin. Tama ġifieri tkunux intimidati għax anke ċkejknin huma eżiż għal Alla, anke talba żgħira u ċkejkna hija għażiża għal Alla. Okej, mela tqogħdux lura għax tħossukom intimidati minn xi talb ta' xi persuna li għandu esperjenzi iktar minnek fil-ħajja spiritwali. Imbagħad oħra, dina ġieli ntqajna magħha, hawn min ma jitlobx għax jiddubita il-motivi tiegħu. Xiġifieri? Jgħid imma jien ħanitlob għax, pereżempju, jiena egoist, taf kif tibda tgħid m'għandix mottiv tajjeb għat-talb, mela allura aħjar ma nitlobx. L-aħjar ħaġa li tagħmel jekk kollok dubju li l-mottivi, żina tafu x'inhi, itlob u ħalli Alla jiddeċiedi fuq il-motivi tiegħek. Ma mhux toqgħod lura, orrek mhux toqgħod lura, għax qed taħseb li qed titlob mottiv ħażin. Itlob tibżax. Mbagħad jonsib Alla, orrajt, u jurik tibżax jekk tkun qed titlob motivi egoistiċi, Alla għandu mod kif iġibek konxu. Tagħmel toqgħodx lura għax tiddubi tal-mottivi tiegħek. Aħjar titlob mawweġ motivi ħanajdek, issa żina milli ma titlob xejn. Għax tista' tiġi konxu u tirranġa fit-talb tiegħek. Imbagħad dina komuni ħafna ma nitlobx tagħlix inħossni ħati midnub. Qabel ma tiġi hawn tagħmel xi pużullotta, xi ġlieda mal-mara, xebajjat, tiġi hawn u tgħid jiena ħanoqgħod nitlob kemm jien ipokrita, tħossok ħati dan is-sens taħtija ta' dnub. X'tagħmel allura ma titlobx? Meta inti tiġi konxja li dnibt, indem dak il-mument immedjatament, m'hemmx għalfejn ġiwa fit-tul, jekk waqgħet mill-ewwel sinċerament, indem sinċerament, u kompli minn fejn tlabt. Mela ma titlobx, hemmhekk tkun qed tpaxxi x-xitan, jkun qed jinqeda bid-dnub bil-sens taħtija biex jorbtok, milli titlob. Le, dnibt qed tħallix is-sens taħtija żommok milli titlob. Jekk dnibt u jekk f'dak il-mument iftakarta, hemm tħossok ħatja indem. M'għandekx għalfejn iġġebbed u ġibha fit-tul biex tindem. Il-mulej ressaqlu talba fiskiet u mexxi. Għarat mexxi. Importanti. Imbagħad hawn min jgħidlek jiena m'iniex denju. Dina isa l-idea u min ħossu li m'iniex denju li nitlob. Minu denju l-aħwa? Għaw xi ħadd li għal-idea għajt isma' jiena nitlob għax denju. Aħna ma nitolbux għax denji. Aħna nitolbu għax il-missier jistidinna għandu. Ejjew. Għalhekk nitolbu mela għax denju xi ħadd minna denju. Mela jekk inti qed tħossok id-denju ma jistħoqlokx li tlissel xi talba għal il-mulej m'għandix iżommok milli titlob lura. Rajt għaliex aħna nitolbu għax Alla jgħidilna biex nitolbu, Alla jistidinna. Rajt Alla jgħidilna ejjew bit-talb tagħna. Okay, importanti li ma noqgħodux lura. Wara kollox hekk ma nitolbux il-missierna, il-min tibda nitolbu. Mhux hekk aħna ma nitolbux għax aħna denju. Mela, ħanibdew naqra suġġerimenti issa prattiċi. Inti jista' jkollok raġuni oħra la ma titlobx. Nissuġġerilek mhux issa tal-mistoqsijiet jew ħallhom għal wara, jew kellha mbagħad niddiskutuhom wara. Ta' jekk għandek xi raġuni oħra li vera lilek iżommok milli ma titlobx, tibżax. Iddiskutija ma' xi ħadd u faċli nirriżolvuha, żgur bħalma riżolvejna diffikultajiet oħra. Mela, ħanibdew naqa' suġġerimenti prattiċi. Itlob leħen li jisemak kulħadd. Alright? Mela, għaw xi ħut jaħsbu li jekk jitolbu b'leħen baxx,
jisom ħajkunu iktar reverenti u umli. Sawa, jew jaħsbu li għax jerfaw leħenhom, ġifieri jollu l-volum, b'xi mod mhux qed jitolbu b'mod spiritwali. Idea żbaljata li. Taħsibx għax ħad titla'. Iktar umli inti jew iktar spiritwali, le. Mod speċjali fil-ġemgħa. Ok? Mela titlobx minn taħt il-sien. Importanti dina, għaliex jekk titlob minn taħt il-sien mod speċjali, jekk tkun fuq quddiem, jew fuq wara. Ħafna ma jisemgħux. U jekk mhux qed jisemgħu talba tiegħek ma jistgħux jingħaqdu ma' talba tiegħek u ma jistgħux jgħidu l-ammen tagħhom. Alright, ma nitlob vuċi li tinstema'. Ok? Make sure qiegħda fejn qiegħda jien ħa nitkellem b'dan il-volum tal-ton ħajismani kulħadd jew le. Ok? Importanti din għaliex persuna onestament tifrustra ruħha li ma tismakx titlob. Jinġili nibda xettaj, xettjaj, taf kif mhux nifrustra ruħi. Allura make sure illi jew toqgħod fin-nofs. Jekk inti dejjem dbagħti dil ħaġa, jew jekk tkun quddiem wara, semma l-għalek. Tajjeb, itlob ukoll bleħen li jifhmek kulħadd. Aħna nitkellmu modi differenti, jew min jaħtaf il-kliem. Ipprova meta titlob kun ċert illi is-sentenz dak li qed tgħid jifhmuk. Mhux u ħadd ma fehmek. Alright, importanti. Iktar, mela, mhux iktar għandna nibdew. Għax fadlilna ħafna iktar. Mela, talbek indirizzah lill-Alla u mhux lill-oħrajn. Kemm hija importanti. Kun konxi tal-preżenza tal-Alla fil-ġemgħa. Alright, u indirizza lilu. Tafu kemm tgħinkom di li inti qed tħares le Alla u qed tindirizza t-talb tiegħek lejh, mhux lejn l-aħwa. Sintenti titżomm f'moħħok ukoll li hemm ħudek. Li hawnhekk m'intix qiegħda d-dar fil-kamra ta' ġewwa. Alright, jiġifieri, jrid ikollna bilanċ bejn id-dimensjoni ngħidula vertikali u orizzontali. Aħna irridu nkunu qed nitolbu nindirizzaw il-Alla imma fl-istess ħin konxi li hemm ħudna. Alright, mhux għaddi joħudek intu Alla u daqshekk, le. U laqqas moħħok f'ħudek u permezz ta' xi talba tgħaddi xi messaġġ, tikkoreġi xi ħadd, tgħallem xi tagħlima xi ħadd, tara nuqqas fil-knisja u tuża talba biex b'xi mod u titfaħħ hemmhekk. Le, qed tindirizza hemmhekk talbek lill-oħrajn u mhux lill-Alla. Tinqedix bit-talb, alright, biex tindirizza jew tikkoreġi jew tgħallem lil xi ħadd. Ftehmna jew le? Indirizza li Alla. Importanti. Imbagħad, għamel distinzjoni fit-talb tiegħek bejn il-persuni divini u distingwi bejnhom. Aħna nemmnu f'Alla Trinità, Alla Missier, Alla Iben u Alla l-Ispiritu Santu. Għamel distinzjoni l-aħwa. Ma nix ħanitlu fit-teoloġija, pero nafu li huwa Alla wieħed u nafu wkoll li kull persuna għandha rwol speċifiku, mod speċjali fil-pjan ta' salvazzjoni, ma inti distingwi bejniethom. Ħana dikon żball komuni tal jsir minn ħafna. Titlobx, per eżempju, Missier Qaddis nirringrazzjak tal-li xerred demmek fuq is-salib. Ġesu xerred demmu fuq is-salib. Tifhmuh? Iddistingwu. Il-Missier għandu rwol, l-Iben għandu rwol, l-Ispiritu Santu għandu rwol, ok? Għamlu d-distinzjoni, għax tinstema stramba vera, eżempju wieħed ta' biex ma nġibux ħafna. Alright, mela allura tindirizza l-Alla u d-distingwi bej il-persuni u r-rwol tagħhom fil-pjan tas salvazzjoni. Importanti. Attenti kif tużaw isem Alla. Użaw b'rispett. Mela allura evitaw li tużaw kliem bħal Mulej, Ġesu u Missier Qaddis bħala virgola jew punt. Ġifieri, titlobx hekk. Nirringrazzjak Mulej, talli Mulej, inti tħobbna kollha Mulej Ġesu. Isem Alla tużawx bħala koma. Naf, xi wħud minna jiena ġej
imdorrijin hekk, għas nkunu konxi, alright, pero ejja nbidlu f'dil area, tużawx isem Alla bħala koma jew full stop. Jitalmu jifqu. Iqaf, għax inti dik hija koma tiqaf sekonda ngħidu full stop tiqaf tnejn. Iqaf, miflok iddaħħal l-isem Alla. Alright, qegħdin nifhmu dal-punt jew le. Ta' ma nużawx isem Alla, nitalmu kif nifhmu, kemm bad qabel tkompli iskot. No mhux ħaddu minuta, miflok qatt mulej Ġesu, mulej Ġesu. Ma ċej, ta' mbagħad tkompli talba tiegħek. Ta' ġifieri timlewx il-vojt, alright, b'isem Alla. Għaliex isem Alla rridu nuruh rispett. Tallem ukoll kif tuża il-pawżit ta' skiet, okay, bejn talba u oħra. Intkom tafu li bejn talba u oħra normalment ikun hemm ħin ta' skiet, vera, isa pawża. Użaħ, f'dik il-pawża inti adura l-Alla f'qalbek. F'dik il-pawża inti itlob. Itlob għal dawk li pereżempju għadhom qatt ma talbu, għadhom ma talbux. Uża dak il-ħin ukoll biex titlob l-Alla itik xi talba xi għandek titlob f'dak il-mumenti. Taħlix dak il-pawżiet. Alright, bejn talba u oħra. Allura taqbadx u titlob. Għattini darba biex timla l-vojt, għaw xi wħud jagħmlu għalik. Talab xi ħadd, kien hemm dak il-ftit mumenti ta' skiet u biex jimla l-vojt jaqbadu jitlob xi ħadd ieħor, ġast biex għax nibżgħu minn dak is-skiet. Le. Jekk aħna l-kol kemm aħna dak il-ħin ta' pawża qegħdin naduraw il-Alla. Qegħdin infittxu li da tiegħu x'għandna nitolbu, mhux biex ħajkun skiet mejjed, skiet vojt, aħjar milli biex timla, bum, daħħalt tal-boħra. Ta' allura regola li trid tuża jekk tlabt, okay, itlob għat-tieni darba taf meta wara li tkun ċert illi l-oħrajn kollha talbu darba. Għadi ċans. Alright, taqbadx u taħġel u terġa' titlob għat-tieni darba biex timla l-vojt, stenna. U inti għad kulħadd talab le, għad templi tidhom ma talbux, għadi ċans. Il-ħadd ieħor jitlob, jiena darba milux. Darba wasal fis-27 jiena mħabba l-ħanut wasal fis-27. Ma tajtunix ċans minn kien hawn fendi waħda sa 8. Issa, ovvjament, jiena mhix wieħed li ndum biex nitlob, alright, vera dikinhar kelli bżonn iktar nirranka għax kelli ġurnata moħħi kemm mifquh. Għax ċans. Fil-fatt il-pastor qal li għaskolna, nisibtek ma ġejx, għax mis-soltu ma nismakx titlob, ma kellix ċans. Tajdu li z-żelu sabiħ, ta' ġifieri imma ejjew nagħmlu distinzjoni bejn iż-żelu u bejn dik l-għaġla. Dik ir-raxjatura minn talba oħra forsi rridu nimlew il-vojt. Tajjeb, mela allura ejn nitalmu kif nużaw il-pawżiet. Alright, ikkalmaw l-aħwa. Xi wħud minna għandhom bżonn jikkalmaw, ma nirraxjawx. Oħrajn għandhom bżonn jiċċaqalqu naqra. Għaliex jekk inti ġibha naqra tqila biex titlob, iċċaqlaq naqra. Id-dumx tistenna 3 minuti. Okay? Ejja nibbilanċjaw. Minu rraxjat joqgħod naqa' lura u minu naqa' kalm u jdum biex jaqlaħħa, id-dum mhux daqshekk. Ta' imma aqlaw. Tajjeb, suġġeriment ieħor. Ipprepara. Mentalment it-talba tiegħek. Jiġifieri, tal-inqas waqt li tisma' l-ħuder jitolbu. Inti fuq xi ħanitlob, tal-inqas is-suġġett. M'hemmx għalfejn tipprepara t-talba kelma b'kelma, jew tiktibha biex imbagħad taqra, le mhux hekk qed ngħidu. Alright? Imma tagħmlu preparaw it-talba. Mela, issa tgħidu li kif ħatoqgħod attent, ħanoqgħod attent għal x'qed jitlob ħaddieħor għax irid ngħid l-amment tiegħi, imma kapaċi waqt li qed nisma' lilkom ukoll qed nipprepara t-talba tal-inqas ħanitlob wara fuq xiex fuq is-servizzi tal-ħadd. Biżżejjed hekk, imma preparaw. Alright, preparaw għat-talba tagħkom. Importanti ma xtenkom. F'talbkom ikkonċentraw fuq aspett wieħed tat-talb. Mela, l-ewwel nett x'ifisser dan? Ifisser illi hemm ħin ta' ringrazzjament jekk tindunaw minn ikun qed imexxi. Ħafna drabi jgħidilna ejjew nibdew dil-laqgħa billi nirringrazzjaw il-Alla. Għadu kemm qed jgħidlek,
dak il-ħin titlobx talba mulej ħfirli, ikkonċentra fuq aspett wieħed, jekk bħala ġema qegħdin nimxu jew min qed ikun responsabbli. Fir-ringrazzjament, jekk għandek tagħmel talba, mela talba ta' ringrazzjament. Alright, jekk imbagħad tinduna, għax imbagħad mir-ringrazzjament nistgħu ngħaddu għall-indiema u nistgħu ngħaddu wkoll kif ħafna drabi nagħmlu għall-interċessjoni. Tinduna, mela allura nimxu flimkien. Taf kif mhux għamilna pass, għax isu talb hekk huwa ringrazzjament, indiema, petizzjoni u interċessjoni. Wasal terġax lura, alright, għal-ringrazzjament. Is-segent tifmu nix ħażin, jekk inti tħoss li għandek tagħmel talba ta' interċessjoni, ġifri tloba xi ħadd. U qabel tgħidlu mulej nirringrazzjak billi tajda u tagħmel it-talba ma fiha xejn. Ifmuni tajjeb, però konċentra anke għalik aspett wieħed tat-talb. Ok, ġifieri nkunu sensittivi għal xulxin. Ta' importanti li wkoll titlob item wieħed fit-talb, xi ġifieri. Ġili jitlob xi ħadd u ma jħalli xejn l-oħra jitolbu għalih. Għax talab għall-evanġeliżmu, talab għall-mexxija tal-Knisja, talab għall-Malta, talab għal. U jiddejjina għax ma tgħallix nitlob. Ma ta' mis-sens. Ta' mela, item waħda tibżax. Jew jekk għandek 5 fuq moħħok, jew għati ċans ġus probabbli jitolbu l-oħrajn. Jew jekk le, stenna u mela t-tieni waħda, mhux kollha f'talba waħda, u ma tħallilna xejn ħanajtek lilna. Alright, ikkonċentraw mela fuq aspett wieħed tat-talb u anka item waħda. Tajjeb jew le. Tibżawx inkolkom ħafna x'titolbu u mbagħad darb'oħra u kollox isir bl-ordni. Mela, punt importanti ieħor. Res u d-dimalla. Petizzjoni, mhux struzzjoni, xi ġifieri. Preżenta lill-Alla il-bżonn li għandek, mhux tgħidlu kif imissu jwieġeb it-talba. Ħantikom eżempju, jien għandi ħanut ta' meċċalijiet, sewwa. U l-iktar jiġu nies bi-problema x'għandhom imnuċċali jew mawweġ jew qed jaqalhom. U ninnota żewġ tipi ta' nies. Mela, għaw tip wieħed jiġi tista' tagħmilli tista' ssikka lil vit tista' taqassar li wara widnejja u jien ikun qed naf li dik mhix dik. Fim dak li ħanamillek mhux ħajjejnek għax ħajbqa' jinżillek il-nuċċali. Hawn min jiġi jgħid li ismek jinżil in-nuċċali. Hekk irrid jien għax jien nifhem fin-nuċċalijiet, għajli u daw in-nies ngħidilhom kull taħallihom jgħidu. X'għandek bżonn? X'inhi l-problema? Qed jinżillik mela tħalli fidi. Għax jien ma tifhimx. U ġili jgħidu li għamelek, u l-ebda waħda ma solvilhom, tifhmu għalla l-istess. Ippreżentaw il-problema u mhux tgħidulu x'għandu jagħmel il-Alla, ħallu fidejh. U mbagħad isolvilkom u għax jifhem aktar. Tajjeb jew le, ċari fuq dal-punt ta' kemm hija importanti li nitalmu b'dan mod. Ressa il-bżonn u mhux tagħtih istruzzjoni kif għandu jwieġbek. U kol dana ħajjejna lilna, rajt anka l-dawk li qed jisemgħuk, u meta titlob u tressaq bżonn tafu kemm ħajjejnuna għaliex meta Alla jwieġibna mbagħad inkunu nafu. Rajt jekk jiena ressaq talba bi bżonn speċifiku, meta Alla jweġibna nindunaw. Ħafna drabi meta Alla tuħstruzzjoni għamelek, ma qas nindunaw x'kienet il-bżonn u allura meta jweġibna qas nindunaw li weġibna u ma nirringrazzjawx. Ta' importanti li nitolbu wkoll u ma nagħtux istruzzjoni lill-Alla. Imbagħad itlob talb speċifiku. Tiftakru f'Mark 10 dak l-għami Ġesu x'taqsih xi tridni nagħmellek. Wow, Alla, xi tridni nagħmellek fit-talba. U da x'wieġbu berikni, ma wieġbux hekk, vaga ġenerali li nirkupra l-vista. Bum. Speċifika. Mhux berikna. Kif tkun taf li wieġbek mhux probabbli li nirkupra l-vista. Talb speċifiku. Again, da ħajjejna. Alright, għax meta Alla jwieġibna, kif mbagħad jiffetħu l-għajnej, għandu ngħid. Ma kontx nara u issa talb speċifiku lill-Alla riveskulu. Importanti ħafna. Imbagħad dina komuni wkoll
ittawwalx talbek bla bżonn. L-iskrittura tgħidilna li iktar ma ttawwal kliem iktar għandek ċans tiżbalja. U vera. Iktar ma tgħid, iktar għandek ċans li taża. Vera jew le, anke fid-diskors ġieli man-nies fl-evanġeliżmu iktar ma tgħid u probabbli tmur id-dar tgħid kemm żbaljajt, kemm żbaljajt. Orajt mela kunu konċiżi fil-qosor. Okay, għajt dak li għandek tgħid u wieqaf. U toqgħodx iżewwa it-talba tiegħek b'ħafna kliem żejjed. Da, importanti, ġibix fit-tul. Għaw min iġiba fit-tul. U jżewwa it-talba b'referenzi scritturali u b'kwotazzjonijiet m'għandniex għalfejn l-aħwa. Orajt, iktar nikkwotaw l-iskrittura lill-Alla li hija kelma tiegħu jafa. Ta' ġifieri wkoll toqgħodx tarraf, ġifieri, li l-ħutek hemm b'ħafna dettalji żejda dwar xi ġralek. Għajfidhom kemm jista' jkun, għax tajji ngħajju l-xulxin, ngħajju ħafna l-xulxin. Ħanġibilkom eżempju. Min kien għall-laqgħa ta' talb online, jiena fl-aħħar tlab talba fejn tlab xi ħaġa għatlu mulej, mitolbok tgħin nirriżolvi l-kwistjonijiet li għandi rigward il-pubblikazzjoni tal-erba' korba. Full stop. Immaġinaw jien ma tlabx dik talba u tlab mulej. Inti taf li ħafna xurilu ikkuntattjajt l-Ligonjer u għattilhom nixtieq nippubblika dawn l-erba' korba. U taf kemm insomminna ġejjin sejrin, issa dal-għodu ċevejt il-files, mela wieħed mill-files dak il-ktieb kelli daw il-fonts nieqsin, imbagħad daw il-fonts l-oħra kelli. Imbagħad ftaħt it-tieni file u ngħidlilkom x'kien jismu. U l-cover ma kienx tajjeb ma stax naħdmu t-tielet file għax kien PDF jew ma kienx. Fimt, nitolbok tgħinni. Intkom l-ewwel x'jinteressakom dat-dettalji kollha. Issa daw id-dettalji kollha kienu f'moħħi. Kienu kollhem imma x'għamilt? Ikkompressajthom. Fimt, u ressaqthom f'talba li lilkom lajjejtkom. Għattilkom il-bżonn lilkom lill-Alla. Intkom ukoll ġejtu konxu li għandi dan il-bżonn. Qed tifhmu differenza u ma qadx inġiba fit-tul u nabbi talba b'dettalji. L-aħwa titolbux fit-tul u tabbux it-talb tagħhom b'ħafna dettalji żejda. Dan għodu konti xogħol intqajt ma' Joseph u dan Joseph konti nafu mill-iskola, fimtu evanġelizzajtu, tajtu dik it-trektu. Mulej. Dan għodu intqajt ma' persuna. Wassalti l-aħbar it-tajba, birku. Mux xorta, u mux xorta, aħjar. U li jenna ma jgħidniex. Alright, titolbux fit-tul. Melajt dak li għandek tajt fil-qosor u wieqaf, talmu għafsu l-break. Alright, vera, jkollkom mit-telf ħaġa ġew moħħkom, għamlu summary, kompressawhom. Alright, qabel ma toħroġ minn fommok, qassara kemm jista' jkun. Tiftakru wkoll it-talba li Marija waqt tixtakana għamlet il-Ġesu x'kienet? M'għandhomx inbit, spiċċalhom inbit. Ma kienitx number 1 istruzzjoni, ma qaltlux isma' ra ssib xi naqa' ġara, mbagħad ibdilu l-ilma għax dawk ma kienx istruzzjoni. Resqet il-bżonn. Kienet speċifika, iċċajta, bum. Kienet mobbija b'dettalji żejda, daw il-kuġiniet ommi, kif dan qed jiżżewġu. Xejn, spiċċalhom il-bit. Hekk irridu nitgħallmu l-aħwa nitolbu mingħajr ħafna dettalji żejda. Mill-banda l-oħra kultant qed ngħidilkom tkunu speċifiċi jiena, però kultant ikollna bżonn ma nkunux speċifiċi, għandna bżonn l-għaqal. Għaliex ċertu talb ma rridux ikun speċifiku. Ġifieri. Mela inti jekk qed titlob titqgħod attent li ma tmurx tikxef xi ħaġa personali intima. Biex fejn ġibilkom eżempju estrem. Inti mara u ndunajt li żewġek qed jara pornografija, fimt? M'intix ħadd tiġi hawn iktar u iktar pereżempju jekk żewġek, hawn kemm mhux hawn tajlu mulli nitolbok għax żewġi. Hemmhekk ma trix tkun speċifiku, hemmhekk kun ġenerali ju. Ma nitolbok għax żewġi x'qed jistragilja ma nuqqas, eħilsu. Alright, mela momenti li nkunu speċifiċi, diretti, anka jekk għandna bżonn insemmu ismijiet ta' bil-permess tagħhom, ġieli għamilnija. Mhux hekk missier xi ħadd minna, jiġi xi ħadd jgħid li għandi missieri, ngħidlu isma' nista' insemmik u nitlob għalik.
Mekkiwa, speċifiku. Ma jekk li noqogħdu attenti, ċertu affarijiet mhumiex posthom hawn. ċertu talb speċifiku postu fil-kamra ta' ġewwa. Hemmhekk iwa, hemmhekk mhux birek il-żewġi, hemmhekk dirett. Alright, mela importanti ħafna. Itlob ukoll dwar ħwejjeġ elevati, ħwejjeġ spiritwali u mhux affarijiet trivjali, banali, importanti dinna. Jiġifieri, jiġix il-laqgħa ta' talb u titlob mulej li tolbok għamel ma jidħolx iktar nemus fil-kamra tas-sodda. Għax qed jiddemni. Jew mulej rajt ċara bajda dal-għodu, tħallix li xari kompli jibjad. Għed ġibilkom talb. Però noqogħdu attenti. Ta' ċertu talb trivjali. Issa, tifmu nix ħażin, mela. Ma jfissirx li ċertu ħwejjeġ żgħar xkejknin, alright, m'għandniex nitolbu għalihom, għax Alla jridna, alright, irresqulu l-affarijiet li qed taqluna. Okay, tifmu nix ħażin. Ġifieri fir-realtà m'hemm xi ħaġa xkejkna wis li Alla ma jixtieqekx tressaqlu fit-talb, jekk qiegħda f'moħħok u tinkwitak. Alright, però qed ngħidu dan. Ejja nelevaw it-talb tagħna, naraw li huma prioritajiet. Li niġu għaw, ikunu 5 min nies, u l-5 talbiet ikunu dwar affarijiet trivjali, fuq il-karozza jew hekk. U waqqas biss jgħaddina minn moħħna nitolbu għal salt Natalla, jew għal dawn l-affarijiet spiritwali u elevati, inkunu vera medjokri. Tajjeb mela prova talbek ħaj jkun talb elefat għall-affarijiet spirituali eterni. L-ewwel qabel kollox, però mbagħad ukoll ikun hemm il-mument u l-lok għal talb iżgħar. Imma żgur mhux talb banali, trivjali, nevitawh. Ok, importanti. Ġifieri talb għal wej spiritwali għandu jieħu preċedenza. Ħalli ma nifqux ukoll fil-intolbu għalina, ġifieri, mela titlobx għalik u għal-sitwazzjoni tiegħek u għall-Knisja tagħna u tinsa il-Knisja mifruxa. Mod speċjali il-knejjes lokali u l-Knisja madwar id-dinja. Ma nagħmlux dan l-iżball l-aħwa. Okay, naħsbu wkoll fiċ-ċirku usa. Nibdew iwa, imma ma nkunux dojoq. Alright, ma nkunux dojoq settajna magħluqin, niftħu għax il-Knisja tal-Mulej hija wiesa. Ringrazzjala la ġil kellna talb għal knejsi persegwitati, vera, postijiet oħra minn etibat, hekk għandu jkun. Alright, nitolbu għalina, nitolbu għal Knisja tagħna, ma wkoll għal ġemat lokali u anka ġemat barra minn Malta. Ukoll dirrid ngħidha tibżawx titolbu. Talb imprekatorju. X'inhu huwa? Millux għamilna laqa fuq is-salm imprekatorji. 50 kliem. Aħna nitolbu sewwa biex Alla jbierek il-Knisja. U waħda mill-modi nitolbu biex Alla jbierek il-Knisja huwa pereżempju billi jipprovdilhom għalliema fidili għall-verità. Għalliema illi trattaw il-kelma t'Alla b'responsabilità u jgħaddu biss it-tagħlim li hemm fl-Iskrittura u nitolbu. Però rridu nkunu konxi li hemm il-faċċa tal-oħra, li hemm il-profeti foloz, li hemm l-għalliema foloz. Ma niddejqux nitolbu lill-Alla talb illi mulej ikxef dal-profeti foloz. Mulej nadda fil-Knisja tiegħek minn dal-profeti foloz. Okay? Ma niddejqux għax huwa talb skritturali nsibuhom fis-Salmi u għandna nitolbu. Jekk qalbna taħra għall-Knisja, l-ġidem ta' Kristu. Mela mhux biss biex ikun san, imma wkoll biex il-mulej inatfu mill-ereżiji, minn min qed jippriedka, mulej urihom il-dan nies, ikxifhom il-dan nies, mhux venditta, mhux b'ċarna personali, le. Ma jibqgħux iqarqu, biex ma jibqgħux iqarqu b'ħafna nies sinċiera, ġenwini li qegħdin hemm mod jirċievu tal-infals. Nitolbu wkoll dan it-tip ta' talb. Ma nħossunix qed nagħmlu xi ħaġa ħażina jew żbaljata x'nitolbu biex Alla jikxef il-profeti foloz. Il-ħin tat-talb, okay, pubbliku tagħna biex naqraw sitt itwal mill-Iskrittura. Tajjeb, il-laqgħa ta' talb mhijiex il-post fejn inti tiftaħ l-Iskrittura u taqra sa 119 kollu.
Rajt ġifi għax dak li jkun jispiċċa ħabbat rasu mal-ħajt. Taqraw, siltiet twal, aqraw siltiet, imma ostra, vers, jew tnejn. Ok, mela le, rajt, ma tantx nagħmluha, aqraw siltiet, għażlu siltiet ukoll li għandhom x'jaqsmu mat-tat. Biex neżortaw xulxin. Ukoll aqraw f'mument adattat. Tajjeb biex vekkaħna. Għedni f'mument ta' ndiema, billi taqra vers jendu x'taqsam mal-indiema. Mela le, tkompli. Alright, mela mhux il-post naqraw silti twal, vers tnej ħaġa qasira u vrus adattati. Ok? Forsi ma' suġġettu ma' l-ispirtu li nkunu għaddejjin minnu. Da ġifieri anke t-topic ta' dak li ħataqra, provajt isma' dan għandu xi qasam jew naf taqra li Ġuda Marutalla. Fil-qada tal, ma naħsibx għandha l-lok. Tagħmel allura topic ukoll adattat. Di diffiċli għal ħafna minna. Waqt li ħutek qed jitolbu, toqgħodx tevalwalhom talbu. Jiġifieri, waqt li tisma' xi ħadd jitlob toqgħodx tgħid dak qed jitlob hekk, dak qed jażaq, dak qed jagħmel dak l-iżball li semmejna ġimgħa l-oħra, toqgħodx tevalwa, jiġifieri tistudja x'tip ta' talba qed jagħmel ħadd ieħor biex tara u ttija l-marki qisek. It-talba ttija ngħin, għal l-oħra tu. Toqgħodx l-aħwa tevalwawx it-talb ta' ħadd ieħor. Importanti ħafna. Isma' b'attenzjoni, ok? Isma' x'ikun qed jgħid. U importanti, jiġifieri tagħti attenzjoni, mhux biex tiġġudika dik it-talba, biex wara tgħid l-amment tiegħek. Isma', ifhem dik it-talba, alright, ħalli wara tgħid l-amment tiegħek. U jara dik it-talba tkun konċiża, tkun mhux twila, ħad tifhem u ngħidu l-amment tagħna. Ta' jiġifieri sintendi jekk imbagħad xi ħadd jagħmel xi żball ovvju li int ma tistax ma tinnotax. Alright, għajt isma'. Ħalli ma nagħmlux jien dak l-iżball. U daqshekk tiġi konxu ta' xi żball, alright, għad nispara mhux qed nagħmlu jiena. Ok, mhux nevalwaw it-talb ta' xulxin. U din għandha x'taqsam ukoll ma dan li qed ngħidu tippruvawx timitaw it-talb ta' ħadd ieħor. Tajjeb. Jiġifieri, jekk xi ħadd juża termini, kliem, alright, li għalik huma familjari. Timitax bħal pappagall u tuża kliem li forsi inta taf x'inhu, laqas fimtu, mhux il-lingwaġġ mhuwiex tiegħek, alright, u huwa ta' xi ħadd ieħor. Tippruvax timita f'dan is-sens. Irridu nimitaw il-xulxin forsi fl-ispirtu, fil-ħeġġa, fil-fidi, ma mhux nimitaw it-talb ta' ħadd ieħor fil-kliem bħal pappagall għax nidru redikoli. Ta' kun int, kemm isaru jgħali. Kun int. Itlob int. Uża l-kliem li inti tifhem. Alright, anke l-istess kliem, ħanajtek ftit kliem, int. U mhux taqbad tuża kliem li smajt u għadek qasdak xi fisser. Alright, jiġifieri importanti li tippruvawx timitaw it-talb ta' ħadd ieħor. Jiena kont f'ġemat, onestament, ta' ġifieri illi numru il-membri taħsibhom min kienet imexxi, eżatt. L-istess termini anke jfiċċaqalqu, kienu anke l-kadenza u l-vuċi jemnuni photocopies, ishom clones kienu saru dan nies ta' min qed imexxi. Le, int, aħna individwali, dak is-sabiħ tagħna mhux hekk, il maħniex bħal xulxin. Illi aħna għandna dil-varjazzjoni sabiħa. Alright, mela allura itlob kif taf inti. Ukoll daqt nispiċċa wasalna fl-aħħar. Tirrepetix l-istess talba li talab ħadd ieħor. Alright? Titlobx għal xi ħaġa li diġà talbu għaliha. Jiġifieri jekk xi ħadd talab, pereżempju mulej tolbok kbirek iż-żgħażagħ tal-Knisja. Alright? Issir talba terġax titlob mulej li tolbok kbirek iż-żgħażagħ tal-Knisja. L-ewwel nett għax jekk int qatt attent. Alright? Dik it-talba li smajta għamilta tiegħek u bl-amment tiegħek ġaqatta ma nafek tirrepetija. Ok? Tirrepetux l-istess talb, għax ma tagħmilx sens. Forsi tista' inti iżżid magħha, mela le, ok? Nistgħu nżidu ma' xi talba fuq l-istess suġġett, again, noqogħdu attenti li ma mmorrux meta tinżidu jkunu qisnet nagħtu l-impressjoni li jisma'
Ekk għandek titlob tal-jom daw, mux kif tlabt, għedin niftehmu? Le, le. Imma jekk xaħat talab, għazzaza. U dak il-ħin inti anka xkont tipprepara. Kif għadna mentalment, kellek iż-żazax, u kellek aspett ta' żazax, iwa, wara dik it-talba, kompli magħha. Alright, dak is-sens li tagħmel xejn ħażin, imma mhux l-istess ħaġa, mingħajr ma tvarja xejn. Imma fl-istess ħin, okej, hawnhekk trid tvarja l-espressjoni tat-talb tiegħek. Hawn min juża l-istess frażijiet fit-talb tiegħu. Sadana li qed ngħid ħadd indunaw għax min għandu l-esperjenza, però aħna konna f'ġemat fejn tkun taf x'ħajajt, jew x'ħatajt persuna, kif ħadd ibdija t-talba bl-istess frażi u kif ħadd ispiċċa, forsi mhux kif ħadd ispiċċa. Ejja nvarjaw l-aħwa, mhux dejjem l-istess, tibda t-talba dejjem bl-istess. Ew dejjem tuża l-istess forsi vers. Li hemm fl-iskrittura dejjem, darba wara oħra. Jekk tvarja, alright, din tgħinek. L-għunet biex ma titlobx bl-amment, meta inti tuża l-istess ħaġa vera, faċilment titlob bl-amment u bl-ħsieb, xejn, dejjem tajt l-istess bla isek pappagal. Mela lejk tvarja ħajjejn lilek u ħajjejn l-oħrajn li ma tkunx prevedibbli ġafu x'ħatajt, għax dejjem l-istess espressjonijiet. Qegħdin niftehmu ġifieri ejja nitalmu kif invarjaw. Invarjaw kif nindirizzaw il-Alla. Mhux dejjem l-istess, varja kif tibdija t-talba. Alright, importanti, għandna firxa wiesa ta' termini x'nużaw, okay, ta' karatteristiċi tal-Alla, importanti. Imbagħad fl-aħħar di ma tantx għandna hawnhekk imma jiena ġej minn tradizzjoni li kienet tispikka. Tiġbdux l-attenzjoni fuqkom infuskom, b'xi motetti, jew mossi, jew b'xi kadenzi tal-leħen, sejjes, alright, minn m'għandux esperjenza għaddi mhux qed nifhmek, imma tafu ġifieri, toqgħodu tbidlu t-ton, u nifsijiet u forsi tollu idejkom u taf inti motetti. Alright, ejja nkunu realistiċi. Okay, ma noqgħodux niżżuffjettaw u nagħmlu show waqt il-ħin ta' talb. Biex min għalina, għax għalfejn ta' kollu. Għalfejn. Biex min jarana jgħid, wow, kemm hu spiritwali dak, x'esperjenza għandu dal-ispiritu, m'għandniex għalfejn. Qegħdin niftehmu ġifieri nevitaw li niġbdu l-attenzjoni fuqna, infusna b'daw il-ħafna kummedji u mutetti. Mela, tajjeb, għaliex naħseb jiena semmejtilkom numru mhux ħażin ta' suġġerimenti. U kif għadna fil-bidu, għalfejn tajnihom dawn. Alright, mhux biex intkom tkunu skoraġġuti, però biex intejbu it-talb pubbliku tagħna. Ħanamel brackets hawn, ħafna minn dawn li għadna nistgħu napplikawhom ukoll għal meta nixxerjaw prayer requests anka fuq Facebook. Qabel ma tixxerja l-istess ħaġa ntħad tagħmel mhux hekk għax inti meta tajt itolbu għalija, alright, ejjew nkunu konxi wkoll għaliex hemmhekk isna qegħdin flimkien. Mhux hekk fuq il-Messenger isna qegħdin flimkien. Ejjew nitalmu wkoll kif napplikaw dawn l-affarijiet f'waqt ukoll li nkunu online u nixxerjaw il-bżonnijiet tagħna. Ġifieri dik bracket tista' titgħallem ħafna minn dan li għadna, mhux biss kif titlobaw imma anke fuq il-Messenger.